Id-deputat nazzjonalista Kerola Akulina tressaq il-qorti mixli li f'każ li jmur lura għal Ġunju ta' sentejn ilu daħal fi skorta tal-pulizija u mubdix l-ordnijiet tal-pulizija biex jagħti dritta lill-iskorta. Filmati li kienu ġew imxandra fil-programm Pjazza juru karozza tibqa' dieħla għan-nofs bis-sewwieq Kerola Akulina ma jobdix l-ordnijiet tal-pulizija. Fil-qorti fost l-oħrajn xiet wieħed mill-uffiċjali tal-pulizija li kienu xogħol dakinhar fl-iskorta u spjega kif id-deputat nazzjonalista baqa' dieħel għal nofs skorta ta' iżjed minn żewġ karozzi li kienet fi triqitha biex tiġbor delegazzjoni barranija. Xiet ukoll rappreżentant mill-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Pulizija li qal kif is-sit Love in Malta kien bagħat numru ta' mistoqsijiet wara li kienu ġew ippubblikati l-filmati tal-inċident fuq l-Istazzjon 1. Fil-qorti huwa ppreżenta wkoll il-filmat hekk kif imxandar. Xiet ukoll Charles Zammit li għandu l-kumpanija tas-servizzi tax-xufiera li dakinhar kienu qed isuqu fl-iskorta qal kif hu kien ix-xufier ta' quddiem u ra l-karozza tibqa' dieħla għal nofs l-iskorta. Fl-awla ġew juru l-appoġġ tagħhom lil Akulina id-deputati nazzjonalisti David Take, Ivan Bartolo, Mario De Marco u Jason Azzopardi. Kien hemm ukoll ħud deputat nazzjonalista Robert Akulina li huwa il-President tal-Aqda Repubblika. Wara s-seduta fil-qorti lil Akulina staqsejnieh jekk bħala deputat li tant iħambaq fuq il-governanza tajba u x'ser ikun qed jissospendi ruħu minn deputat nazzjonalista sakemm ikun hemm verdett mill-qorti dwaru. Madankollu Kerola Akulina lebbet kemm felaħ u qalinna biss biex inħalluh. Ħoss li għandek qed tissospendi ruħek minn deputat nazzjonalista mqar sakemm tnanta f'ismek? Ħallina. Ma tħoss li għandek tissospendi ruħek minn deputat nazzjonalista tħoss li għadu postok tirrappreżenta l-poplu? Ħallina. Kun imbirek. Il-kawża ser tkompli tinstema fi frar wara li fadal jinstema jixed l-ispettur li kien fl-iskorta dakinhar u li jagħmel ir-rapport. Dan ressaq rikors biex ma jixidx illum, iżda l-qorti rat li dan ma kienx sostanzjat b'evidenza li turi li huwa ma setax jattendi. Għalhekk il-qorti rat li huwa wettaq disprezz lejn il-qorti u multatu €400.